Ir-riżultati pożittivi fil-qasam tat-turiżmu qed jinħassu wkoll fi Gżira Għawdxija. Il-President tal-Assoċjazzjoni Għawdxija tat-Turiżmu Joe Muscat spjega ma' One News kif in-numru tal-jjieli li għaddew it-turisti f'Għawdex fl-2013 kien wieħed b'saħħtu ħafna. Fit-2013 ukoll kellna qabża kbira fin-numru għax ilħaqna il-147,000 tourist arrivals fi Gżira Għawdxija. U kważi ilħaqna il-miljun bed night is-sena l-oħra. Nisperaw li dawn ir-riżultati jkomplu anke għal din is-sena, l-indikazzjonijiet hekk huma u nisperaw li il-miljun bed night fit-2014 inkunu qbiżnieh ukoll. Palma seħħ f'Malta r-riżultati kienu pożittivi anke f'xhur li s-soltu jkunu diffiċli. U meta jkollna increase bħal dik fl-arrivals fil-Gżira Għawdxija fix-xhur tax-xitwa, dak huwa sinjal pożittiv ħafna għaliex aħna nifhmu li f'Għawdex il-kapaċità hija 1700 sodda fil-lukandi u għandna 4800 fil-farmhouses u allura meta naraw increases bħal dan fix-xhur tax-xitwa dan għandna huwa bonus. Paul Buġeja, President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti, tkellem dwar ir-riżultati fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Fisser kif dawn kienu tajbin ħafna. L-ewwel 6 xhur ta' dis-sena s'issa kellna riżultati pożittivi, qed ikollna dejjem żieda fin-numru u qegħdin dejjem naraw ukoll żieda fir-rati. Huwa t-target tagħna li din il-momentum nibqgħu nżommuh u naraw kif l-operaturi tagħna dejjem ukoll iżidu mhux biss in-numru ma anke l-kwalità tat-turisti li jiġu biex inkunu nistgħu nkunu aktar sostenibbli meta niġu għall-profitabilità tagħna.